Is-settur marittimu lokali kompla jissaħħaħ iżjed milli kien, tant li matul is-sena l-oħra biss ir-reġistru tal-bastimenti ta' pajjiżna kiber bi kważi 10% u sal-ewwel kwart ta' din is-sena Malta kellha aktar minn 10,000 bastimenti reġistrat, l-akbar wieħed fl-Ewropa kollha u s-sitt wieħed fid-dinja. Dan kien ikkonfermat mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet waqt li wieġeb għal mistoqsija tad-deputat Ivan Bartolo fejn ukoll ingħatat stampa dwar is-super yachts li qed ikompli juru fiduċja fil-ġurisdizzjoni Maltija għal reġistrazzjoni tagħhom taħt il-bandiera marittima tagħna. Il-Ministru tenna kif sal-aħħar ta' April li għadda kien hemm 5,942 yacht taħt l-24 metru reġistrati taħt l dwar il-bastimenti merkantili permezz tad-direttorati responsabbli fih dan Transport Malta. Minn barra hekk kien hemm ukoll 14,555 bastiment attivament irreġistrat fuq ir-Reġistru tal-Bastimenti Żgħar. Dan kollu jkompli mal-investiment li tisir f'din in-niċċa lokali li trendi b'mod sostanzjali f'setturi oħrajn tal-ekonomija. Fil-fatt ħabbar li mill-ewwel ta' Ġunju li għadda Transport Malta bdiet toffri ċertifikati elettroniċi lis-sidin tal-bastimenti u l-jottijiet irreġistrati taħt il-bandiera marittima Maltija, konformità mal-istandards tal-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali l-IMO u jipprovdu livell għoli ta' sigurtà.